Fl-aħħar 12 xahar il-paga medja żdiedet f'termini reali. Dan fidaw tal-fatt li l-aħħar statistika tielet kwart ta' din is-sena turi kif il-pagi għolew b'7.7% fi żmien meta r-rata tal-inflazzjoni kienet 1.2%. F'analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha qablet din l-istatistika ma' dik fl-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Hawn jidher kif filwaqt li l-paga medja llum itaftet aktar minn 23,500 euro, dik f'Marzu tal-2013 kienet inqas minn 16,000 euro, differenza ta' kważi 8,000 euro jew 48% inqas. Aħbarijiet pożittivi ġew notati wkoll mill-Gazzetta brabta ma' rata ta' impjiegi li llum tlaħaq 80% l-ogħla li qatt laħqet kemm ilha tinġabar din l-istatistika. Fl-2013 din kienet ta' 61% jew 19% inqas millum. Fl-2013 l-esperti kienu qed ibassru li d-distak ta' 5 punti perċentwali bejn Malta u l-Unjoni Ewropea kien se jibqa' għal diversi deċenji ta' wara. Madankollu bil-bidla fl-amministrazzjoni u l-politika nazzjonali, illum pajjiżna mhux talli ma naqqasx dan id-distak talli jinsab 10 punti perċentwali aħjar mill-Unjoni Ewropea. Illum 323,200 persuna għandhom impjieg, żieda ta' 15,300 impjieg fuq sena ilu u d-doppju tal-ammont li kienu jaħdmu fl-2012. Dan filwaqt li l-proporzjon ta' nisa fid-dinja tax-xogħol u ta' 73% meta mqabbel mal-44% li kien hemm jaħdmu qabel l-2013. Dan kollu wassal biex ir-rata ta' qatt niżlet fl-inqas livelli storiċi għal 3.1%, punt 6 perċentwali inqas minn sena ilu u kważi 3 punti perċentwali meta mqabbel mal-2012.